Il-Gvern Malti ħabbar emendi għall-att dwar iċ-ċittadinanza Maltija bilan li pajjiżna jiġi konformi mas-sentenza tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea fl-aħħar ta' April li għadda. Dawn l-emendi eliminaw l-aspetti li nstabu mhux konformi u jwaqfu kull referenza għal programm ta' qoti ta' ċittadinanza għal servizzi eċċezzjonali, it-tranzazzjonijiet u l-aġenti tal-programm. Waħda mill-emendi tistipula li ċittadinanza ta' Malta se tingħata bħala rikonoxximent tal-persuna li tagħti servizz eċċezzjonali jew kontribut eċċezzjonali, inkluż permezz tal-ħolqien ta' impjiegi. Il-Gvern qed issaħħaħ b'hekk il-kunċett ta' ċittadinanza bil-mertu b'mod li l-istat ikun f'pożizzjoni aħjar li jirrikonoxxi lil dawk li jagħtu servizzi jew kontribut eċċezzjonali lil pajjiżna fuq isma importanti. Waqt aġġornament lil media l-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri osserva li dawn il-kontribuzzjonijiet għandhom jingħataw minn xjenzati, riċerkaturi, atleti u sportivi oħrajn, artisti u persuni fil-kultura, intraprendituri, filantropiċi u teknoloġisti. Dan ifisser li jekk persuna ma tibqax tagħti dan is-servizz għal żmien raġonevoli, iċ-ċittadinanza tista' tiġi revokata. Dwar dan ikkummenta wkoll il-Prim Ministru Robert Abela fejn fuq il-medja soċjali nnota kif inqas minn 3 xhur ilu kien hemm min orok iddeħ wara s-sentenza tal-Qorti Ewropea iżda l-Gvern mill-ewwel mittonqu għax-xogħol kif wieħed dakinhar stess. Fil-fatt il-Prim Ministru fakkar kif qal li l-Gvern se jara li l-qafas leġislattiv jiġi emendat biex ikun konformi u l-ġid kbir li ġie ġenerat fil-qasam soċjali mal-għaqdiet mhux governattivi u tant proġetti ta' fejda jibqa' jinħoloq favur il-poplu tagħna. Il-proċess tal-applikazzjoni jinkludi it-talba mal-Aġenzija Komunitarja fejn tibda tikkunsidra l-komunità flimkien mal-proċess ta' due diligence bl-għajnuna ta' esperti. Wara il-Bord Evalwazzjoni jikkunsidra t-talba u jagħti rakkomandazzjonijiet lill-Ministru li finalment jiddeċidi fuqha. Il-Bord jista' wkoll jintervista lill-applikanti u l-Ministru enfasizza li r-rwol ta' regolatur se jiġi mħares. Permezz ta' dawn l-emendi id-data biex id-dixxendenti ta' Maltin japplikaw għaċ-ċittadinanza ġiet estiża mill-ewwel ta' Awwissu 2010 sal-ewwel ta' Awwissu 2028. Minn barra hekk tfal taħt 18-il sena li ġew adottati mill-2020 il hawn jistgħu jiksbu ċittadinanza b'regoli aktar ċari. Camilleri spjega kif dawn l-emendi se jsaħħu l-liġijiet preżenti marbutin maċ-ċittadinanza bil-mertu u se jikkonformaw mal-Viżjoni Malta 2050 tal-Gvern li qed tagħmel iżjed enfasi fuq il-bżonn ta' valur miżjud u l-ħolqien tax-xogħol. Il-Ministru tenna li l-Gvern impenjat li jżomm sod il-prinċipju li l-għoti ta' ċittadinanza u kompetenza nazzjonali, prinċipju li dejjem appoġġa u li ġie konfermat fis-sentenza tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea nhar id-29 ta' April li għadda. Pajjiżna ser iżomm id-dritt u d-diskrezzjoni tiegħu li jiddeċidi hu dwar iċ-ċittadinanza fl-aħjar interess tal-Maltin u Ewropej. Kull deċiżjoni qed nieħduha fl-aħjar interess ta' pajjiżna u anke tal-Maltin u Ewropej. Għaldaqstant tista' nħares il quddiem għall proċess parlamentari sabiex tkun tista' tittieħed deċiżjoni f'dan ir-rigward.